Jena Sander u flimkien ma' Responsible Gaming Foundation għamilna kol marba tit-tfal. U rejnihom ritrattajn ta' xi ħadd li dam ħafna jilab fuq il-konsol tiegħu. U staqsejnihom għalfejn jaħsbu li din lajn ġiet ħamra hekk. Ħarsu naqra lej din l-istampa, x'għan? Dam wisq ma raqgħux. Ma raqgħux. Kiex lej, dam. Dam jilab fuq ma raqgħux, skuż. Imma da taf x'kellu biex inkun għax qedna għaw iċċekkjajnihom l-affarijiet. So dak qed jilab loba u vera kienet tajba u ma stax jaqaf nofsa ma nafx għax iġġielkom li qiskom tkunu qegħdin f'nofs level eżempju. Jaqaf hekk u għamel isu 2-3 hours żejda bil-lejl. Darba qabel jiena kont qed nilab Fortnite u mbagħad missieri qal li jaħmorru x'imkien. U għandu kun kellna morru il-garax tiegħu biex nirranġaw xi ħaġa mill-dan, mill-van. U mbagħad wara li morna qedtlu iġri d-dar ħalli morna spiċċa l-level ta' Fortnite. Daqskemm kont addicted to Fortnite. Issa m'għadniex nilgħabha x'wus għamiltni aggressiv. Jew la nikber il-mammi xi darba qalt li La nikber ħa nerġa' nilgħab, imma la nikber. Sewa, u Fortnite ma tilabiex għax vera. Aw min Mela kemm hu l-peggy number ta' Fortnite? Jew 17 jew ma nafx. Le 12. Aha. U jien kemm għandek Jamie? 8. Mela ċejti jgħid naqru, eh? Le ma imma qabel. M'għandniex nilgħab. Jiġri m'intix fir-rabjab mal-mami, anzi il-mami kellha raġun, mhux hekk? Vera, anke dadi.